Il-Malti adotta bosta kliem mit-Taljan u mill-Ingliż. Uħud minn dan il-kliem tant għata lil sinna li saħansitra ħaforhom Arab. Kelmiet bħal dawn juru li tlaqqih tal-lingwi jista' jsir b'mod armonjuż ħafna meta jkun meħtieġ. Imma qabel xejn, x'eżempji nistgħu nsibu tat-tali tlaqqih? Il-kliem mis-sellef għandu tendenza li fil-bidu indawruh biex joqgħod għall-grammatika b'saħħitha li jkollna. Allura jekk inti għandek kelma bħal center li ġejja mill-Ingliż center breech loading shotgun, il-Maltin ħadu singular center u għamlu l-plural minna, mhux centers imma huwa snieter. Kelma bħal kettle, il-Maltin dawruha f'kitla u mbagħad għamluha ktieri bħal ptieħi, ħriqi, ġriewi u xwieni. Jiġifieri hemm tendenza fil-bidu li l-kliem nippruvaw indawruh biex joqgħod għal forom tradizzjonali tagħna. Imma aktar ma jidħol kliem ġdid fil-lingwa tagħna, imbagħad nibdew naċċettawh kif inhu bil-plural b'kollox. U allura llum jekk inti tgħidli laptop u jkollok aktar minn wieħed ngħidlek laptops. Mhux ħanivvintalek xi plural ġdid. Hemm tendenza wkoll li aktar ma nitgħallmu dik il-lingwa barranija aktar insiru tajbin fiha u allura ma jkollniex għalfejn indawru l-kliem biex joqgħod skont il-grammatika tradizzjonali. Imma jekk nagħtu ħarsa lejn il-Malti insibu illi fil-fatt il-Malti dawwar ħafna u ħafna kliem. Ngħidlek pereżempju il-kelma mans ġej mit-Taljan. F'xi dialetti ssib imannas l-annimali jagħmilhom mansi, jiġifieri. Tilapplikarti kollok il-vizzju li tilapplikarti ikarrat. Dan huwa verb qadim li llum inqata'. Eżempju interessanti mill-Ingliż huwa ifajjar, illi wkoll jidħol fit-tieni forma verbali. Dan il-verb ifajjar ġej mill-light of fire li aktar x'kienet tinstema bħala kmand waqt xi attakk fit-tieni gwerra dinjija. Mhux il-kliem kollu li ġej mill-Ingliż għandek twarbu. Pereżempju tistartja l-karozza, ġej minn to start. Issa veru li to start tfisser tibda. Imma fil-każ tal-karozza għandek bżonnu tistartja sakemm ovvjament ma tgħidx ħatqabbad il-magna, ħatixel il-magna. Sewwa? Żgur li m'intix ħatgħid ħanibda l-magna. Sewwa? Jew nkella ħanixxuttja l-ballun. To shoot. Imma ikolli nużaw bl-Ingliż to shoot għandha tifsira differenti minn nixxuttja l-ballun għax fil-każ tal-Malti nużaw biss għall-futbol. Fil-każ tal-Ingliż dak il-verb jintuża għal ħafna oqsma differenti. Jekk jiena qed inċaqlaq minn post tal ieħor, għandi għalfejn ngħid qed nimmuvja, pereżempju, qegħdin inġorru aħna, qegħdin niċċaqilqu aħna. Kella jiena bil-forsi rrid niwwaċċja nista' nara film, m'hemmx għalfejn niwwaċċja l-film. U jekk għandi kelma għal-tewm, għalfejn għandi bil-fors nuża garlic. Il-Malti huwa flessibbli ħafna għax huwa isien ħaj huma l-Maltin li jagħmluh flessibbli huma l-Maltin illi għandhom bżonn dan il-kliem u kliem ieħor ġdid miegħu biex jibqgħu jinqdew fil-ħajja ta' kuljum. Il-fatt illi ndaħlu ħafna kliem ġdid fil-Malti dak mhux se jeqret il-lingwa. Taf kif neqrduha l-lingwa tagħna? Jekk ma nitħattuhiex, jekk ma nużawhiex, jekk ma tfal tagħna flok il-Malti nużaw lingwa oħra. Hemmhekk it-tfal tagħna qegħdin ngħidulhom il-Malti tistgħu tgħaddu mingħajru użaw il-lingwa barranija u tgħixu ħajja komda. Nafu li mhux hekk għax imbagħad it-tfal meta jikbru fuq il-post tax-xogħol ħajiltaqgħu ma' kelliema tal-Malti. Ma' membri oħra tal-familja se jitkellmu bil-Malti. Jiġifieri il-problema tagħna jew aħjar l-isfida tagħna mhijiex
jekk għandix nisselfu l-kliem, iva għandna nkomplu nisselfu biex aħna ninqdew tajjeb. Imma għandna nkomplu nitkellmu bil-Malti. Kull kelma imqarbarranija li aħna l-Maltin għandna bżonna, dik għandna nużawha. Imbasta għandna bżonna. Jekk għandna diġà kelma Maltija għalija, naturalment, ħanduru għal kelma antika sabiħa tagħna. Il-Sinna jixtieq jirringrazzja lill-Kunsill Nazzjonali tal-Ilsien Malti, lid-Dipartiment tal-Malti fil-Fakultà tal-Arti l-Università, lill-Ministeru għall-Edukazzjoni u x-Xogħol u lill-Aġenzija Nazzjonali tal-Litterizmu.